Is-sena 2021 kienet l-aktar waħda ta' suċċess għal korp tal-Pulizija fl-aħħar 25 sena. Iddikjara dan il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffà f'kummenti li tal-il-medja wara ċ-ċelebrazzjoni solenni li fakret il-108 snin minn mindu twaqqaf il-korp. Mistoqsi dwar kif iħares lil aħħar sentejn minn mindu ġifdat it-tmum tal-korp, Angelo Gaffà qal li l-istatistika qed turi riżultati pożittivi dwar ħidmet il-korp. Fost l-oħrajn fl-2021 ġie reġistrat l-inqas numru ta' serq armat, ħruq ta' karozzi u anke serq. Il-Pulizija din hemmhekk 24 sija kuljum għal kulħadd. Tajjeb, forsi fl-iktar ħiniet li aħna nkunu id-dar kwieti u dan ftit li xejn irrealizzaw li hemm barra jterqu t-toroq tagħna hemm il-Pulizija biex ikomplu joffru lna serħan il-moħħ. Jiena rrid ngħid jeb li fl-aħħar sena, l-sena l għaddiet, l-istatistika wriet li kienet lanqas sena fejn ġew irreġistrati serq. Kienet lanqas sena fejn ġew irreġistrati armed robberies, kienet lanqas sena fejn ġew irreġistrati arsons, tajjeb, u allura dan juri biċ-ċar li is-sena wara kienet sena ta' suċċess għall-Korp tal-Pulizija fl-aħħar 25 sena. Il-Kummissarju Angelo Gaffà spjega wkoll li sfortunatament il-korp qed jara żieda ta' rapporti dwar vjolenza domestika, iżda dan jixhed kif in-nies qed iżidu l-fiduċja tagħhom fil-Pulizija. Però mbagħad qed naraw ukoll sfortunatament żieda f'każijiet ta' vjolenza domestika. Dawn huma każijiet li jiena ngħid li huma wkoll kaġun li l-korp qed isaħħaħ il-fiduċja, l-konfidenza tal-poplu Malti wawċi. Aħna fil-waqt li ma nieħdux pjaċir b'daw it-tip ta' reati, nieħdu gost li il-vittmi ta' dawn ir-reati qed joħorġu mill-qoxra tagħhom u jersqu għandna għaliex jafu li għandna llum qed nofru servizz aktar professjonali, servizz aktar empatiku lejn il-vittmi tal-vjolenza domestika.